Bin-numri ta' każijiet li hawn fil-pajjiż u bil-miżuri li aktar qajmu mistoqsijiet milli wieġbu, ir-riski fuq is-saħħa u s-sigurtà għadhom kbar. Hekk sostniet l-Unjen tal-Għalliema fi stqarrija fejn spjegat li tixtieq li l-edukaturi u l-istudenti jidħlu lura fl-iskejjel kemm jista' jkun malajr bil-miżuri kollha f'pożizzjoni illi jipprevjenu żieda fit-tixrid tal-virus jew għar minn hekk ikollna fatalità minħabba dan. Dan ingħad wara li l-ġimgħa wara nofsinhar saret laqgħa bejn l-MUT u l-Ministeru għall-Edukazzjoni fejn twassal it-tħassib ċar tal-edukaturi. L-Unjen saħqet illi id-diskussjonijiet mal-Ministeru kif ukoll ma' min iħaddem ser jissoktaw fil-jiem li ġejjin u insistiet illi jisperaw illi l-awtoritajiet jieħdu d-deċiżjonijiet korretti u responsabbli illi hemm bżonn għas-settur. L-MUT sostniet illi qed tagħmel milli tista' sabiex l-edukaturi jkollhom idea ċara malajr kemm jista' jkun dwar x'ser tkun it-triq il quddiem. L-Unjen qalet illi tifhem illi l-għalliema jridu jippreparaw il-lezzjonijiet u jadattaw skont id-deċiżjonijiet li jittieħdu iżda iċċarat illi s'issa ħafna fatturi m'għandix kontroll fuqhom.